L-eks sindku nazzjonalista f'Ħalar Helen Gawci għadha qed tevita li ġorr ir-responsabbiltà tad-dejn ta' aktar minn 20,000 euro għall attività tal-boxing li kienet organizzat is-sena l-oħra fil-pjazza tal-lokal. Waqt li dan il-pejs spiċċa jġorru direttament il-Kunsill, illum immexxi mis-sindku Mara Jameli f'isem il-Partit Laburista kellu jitħallas 6 xhur ilu meta Gawci kienet iddikjarat li se tħallsuhi personali u l-Kunsill ma kien se joħroġ l-ebda ċenteżmu. Minkejja dan l-organizzaturi tal-attività tal-boxing li wkorres u proċeduri fil-qorti f'dan ir-rigward għadhom qed jistennew dak li hu dovut lilhom kif imwiet mis-sindku ta' dak iż-żmien Helen Gawci dwar l-aħħar żviluppi kkummentat is-sindku Mara Jameli li f'messaġġ fuq il-midja soċjali tnejn filgħodu qalet li minkejja l-impenji pubbliċi li kienet għamlet Gawci, ir-rappreżentant legali tagħha għadu ma ressaqx proposta formali kif se tassumi r-responsabbiltà u tirrifondi s-somma dovuta il-Kunsill. Meli tenniet il-governanza tajba titlob li l-Kunsill jibda jħallas lura l-kredituri li bħal l-organizzaturi tal-attività boxing ipprovdew servizzi u ilhom jistennew aktar minn sena biex jirċievu dak li hu bid-dritt tagħhom. Dan għax apparti l-kwistjoni tal-boxing taħt it-tmexxija ta' Helen Gawci u l-PN tħallit sitwazzjoni finanzjarja mwera fil-Kunsill ta' Ħarar li issa tispiċċa tissewwa mit-tmexxija ġdida Laburista fawissu li għadda kien irrapportat li l-pis tad-dejn jammonta l-millanqas 100,000 euro f'kontijiet pendenti li l-Kunsill għandu l-obbligu illi jħallas.